F'deċiżjoni li ħadu 3 imħalfin fosthom il-Prim Imħallef Dr. Market Kuti, il-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet l-argumenti tal-Partit Nazzjonalista li qal li ġie diskriminat meta l-Awtorità tal-Ippjanar neħħet billboards illegali li l-istess partit kien tella madwar il-pajjiż f'perjodu li ma kienx waqt xi kampanja elettorali. F'sentenza ta' 25 paġna l-Qorti Kostituzzjonali waqqa tal-kollox l-argumenti tal-Partit Nazzjonalista li kien fetaħ il-kawża fi żmien Simon Busuttil u Segretarju Ġenerali Rosette Take u l-kawża komplewa issa Bernard Grech u Michael Piccinino. Fl-argumenti li kien ressaq il-Partit Nazzjonalista spiċċa saħansitra jgħid li ġie diskriminat minħabba li l-billboards illegali tiegħu kellhom jitneħħew fil-waqt li l-aqdiet tal-festi fosthom is-soċjetajiet mużikali jistgħu jqiegħdu billboards biex jippromovu l-festa tar-raħal mingħajr ma għandhom il-ħtieġa li jiksbu liċenzja. Il-Qorti Kostituzzjonali xejnet l-argument tal-Partit Nazzjonalista għax skont il-liġi l-għaqdiet tal-festa għandhom eżenzjoni li qiegħdu billboard mingħajr il-ħtieġa ta' liċenzja sa mhux aktar minn 30 jum qabel il-festa tar-raħal. Il-Qorti nnotat li jekk ukoll il-Partit Nazzjonalista u kwalunkwe partit politiku ieħor f'Malta għandu eżenzjoni li tippermetti li qiegħed billboards mingħajr kisba ta' liċenzja fi żmien kampanja elettorali. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista ma jistax joħroġ jgħid li qed jiġi diskriminat meta wkoll igawdi minn eżenzjoni bħal ħaddieħor. Kien għalhekk li ngħad li f'mumenti mhux ta' kampanja elettorali, il-Partit Nazzjonalista bħal kwalunkwe partit ieħor irid jikseb il-permess biex iqiegħed billboard. Hawn ġie mwarrab l-argument tal-Partit Nazzjonalista li l-liċenzji ma jgħoddux għal billboards iżda l-aspetti oħra marbuta mal-medja fosthom ix-xandir. Il-Qorti rremarkat li ma jistax ikollok anarkija għax bl-istess mod kulħadd jista' jaqbad u jqiegħed billboard x'in jidhirlu hu. Kien fuq dawn l-argumenti li l-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet it-talbiet tal-Partit Nazzjonalista li fuq din il-kwistjoni tal-billboards illegali li qiegħed madwar il-pajjiż mhux fi żmien ta' kampanja elettorali diġà ġew miċħuda talbiet oħra fosthom meta pprova jwaqqaf ordni ta' infurzar mill-Awtorità tal-Ippjanar biex dawn il-billboards bla permess jitneħħew.